Magħna jaħdem kulħadd. Magħna se jaħdem kulħadd aħjar. Inwedkom gvern immexxi minni li joħloq klima ta' fairness. U din se tkun pilastru importanti. Però żgur li l-kriterji ESG fejn intkom allura wkoll se tkun qegħdin tikkontribwixxu għar-responsabilità soċjali kif ukoll għall-governanza dan aħna se nkunu qegħdin ninsistu għalih. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jieħu sehem f'dibattitu mal-Prim Ministru Robert Abela organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista jemmen li negozjanti jagħtu kontribut kbir ħafna lis-soċjetà u għalhekk l-importanza tal-level playing field biex kulħadd ikun jista' jirnexxi u jinvesti. Bernard Grech fakkar kif fl-aħħar snin il-Gvern m'għamilx konsultazzjoni biżżejjed ma' kulħadd u fakkar kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern se joffri fond ta' 4 miljun euro sabiex tittaffa id-daqqa tal-għoli tal-ħajja, dan fil-waqt li se jkompli jinvesti fl-istudenti u ż-żgħażagħ. Ma fadax iktar żmien li f'dal pajjiż imparlaw biss u azzjoni xejn, anzi ngħidu mod u nagħmlu ieħor. Wasal iż-żmien li nkunu awtentiċi, kredibbli u li jintkom wara li toffru tagħtu l-fiduċja li min imexxi dak jirritorna dik il-fiduċja b'impenn, b'responsabilità u b'onestà fit-tmexxija. Huwa qal li Gvern Nazzjonalista se jinvesti biljun euro f'għaxar setturi ekonomiċi ġodda u reġa' tenna li Gvern ġdid Nazzjonalista mhux se jżid it-taxxa, il-VAT u l-kontribuzzjonijiet soċjali. Fil-waqt li tisma'wa bil-klima hawnhekk aħna ngħiduha bil-fatti miktuba li ma jkunx hemm żieda tat-taxxa, ma jkunx hemm żieda tal-VAT u lanqas tas-sigurtà soċjali tal-kontribuzzjoni għaliex nemmnu li importanti li ndaħlu dik il-garanzija fil-manifest tagħna. Bernard Grech qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkompli joffri s-sussidju fuq l-enerġija fil-waqt li għandu viżjoni ta' trek l-estrem li titlesta fi żmien 5 snin u toffri trasport tal-massa iktar effiċjenti. Partit Nazzjonalista li huwa kommess li jkompli jħares l-ambjent ta' madwarna. Irridu mmorru nerġgħu għal ippjanar serju f'dan il-pajjiż biex niggarantixxu li dan il-pajjiż tassew ikollu l-ambjent mhux biss naturali, ma l-ambjent rurali, l-ambjent personali, l-ambjent ta' fejn taħdem, fejn tgħix, fejn tieħu pjaċir li jkun wieħed tajjeb minħabba s-saħħa fiżika, is-saħħa mentali u l-kwalità tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li priorità assoluta tiegħu hi li pajjiżna joħroġ immedjatament minn fuq il-lista griża. Ħsara saret, dik li sara mhux se ssir l-għada li noħorġu mill-grey listing u rridu nibqgħu nindirizzaw il-kredibilità tal-pajjiż. Bernard Grech qal li jrid politika li tmur mill-kliem għal fatti, politika b'viżjoni ċara ta' fejn pajjiżna jrid jasal fis-snin li ġejjin. Aħna għandna viżjoni ċara, viżjoni li ma kenniex biża' li noħorġu anke partit minna qabel għax idna ngħinu lill-pajjiż mill-ewwel ma m'għamilx ħadd ieħor lesti li nagħmlu aħna l-viżjoni tagħna li hija costed, hija riċerkata, hija wkoll bla dubju maħsuba u konsultata ma' kulħadd aħna rridu nimplementaw għal ġid dan il-pajjiż għaliex aħna qegħdin miegħek għal Malta. Marija Franca Lanza, Annet News.